Halleluja. Grazzi mulej. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin f'Malta u Għawdex u wkoll madwar pajjiżi oħra fid-dinja. Jekk inti Malti u qed issegwina minn xi post ieħor, għajdilna minn fejn inti. Aħna nħodu pjaċir li nkunu nafu u nħeġġeġkom biex intom tagħmlu like għal-messaġġ u tixxerjawh mal-ħbieb kollha tagħkom. U jekk qed taraw fuq il-Facebook page u nkella fuq il-YouTube, għamlu subscribe għaċ-channel tagħna. Qabel ma nibda u nagħmlu talba flimkien, dan huwa messaġġ li wis probabbli ħajkollok bżonn terġa' tisimgħu wara li ħanejdu. Huwa wieħed li jiena fl-opinjoni tiegħi hija wieħed mill-iktar messaġġi importanti f'ħajtek. Huwa possibbli li jekk ma taqbadx dal-messaġġ għandek ħafna xtitlef. Ħafna. Jekk għall-bidu tisma' ċertu affarijiet li tħosshom daqsxejn challenging, għalhekk inti tibqa' sal-aħħar. Għax għadu mhux lest. Amen? Issa, ejja nitolbu flimkien u ixxennaq minn qalbek biex il-mulej jkellmek. Amen? Ħalli inti la tibqa' l-istess wara li ġejtaw. U laqqas tibqa' l-istess wara li tkun smajt il-kelma tal-mulej li tbiddillek id-destin, l-istaġuni ta' ħajtek. Kulħadd jitlob miegħi. Missi Qadis, minn qalbi nitolbok, kellimni b'din il-kelma. La tħallinix li jkolli widnejn torox. Imma ftaħli widnejja spiritualment. Biex nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek li għandi bżonn nisma' f'dan l-istaġun ta' ħajti u li sa taffettwali l-istaġuni kollha tal-kumplament ta' ħajti. Spiritu Santu, għamel il-kelma tiegħek, issir ħajja fija u revelazzjoni f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Morru fil-ktieb ta' l-ewwel Kroniki, kapitlu 12, ħanaqralkom xi skritturi l-ewwel. Mbagħad ħanaraw ukoll Salmi 9, l-ewwel Kroniki 12. Vers 1 u 2, dawn kienu n-nies li ġew għand David f'Silgaħ. Meta kienu għadu magħluq minħabba Sawl bin-nik Kis. Kienu huma wkoll fost il-qalbenin li għenuh fil-gwerra, imħarġa fil-ġbit tal-qaws, imwadbin bil-lemil u bix-xelluk. Ħaġaru vleġeġ bil-qaws kienu kollha raba ta' Sawl minn Benjamin. Morru fil-ktieb tas-Salmi, Salmi, kapitlu 9, vers 12. Mulej Qadis għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna. Għallimna noddu jiem ħajjitna. Sabiex aħna ngħixu bil-għaqal. Morru fil-ktieb ta' Ekklesjastiċi, il-ktieb ta' Ekklesjastiċi,
Kapitlu 3 il-kelma għal dawk li għandkom bibjan bil-Malti ma tieħor tgħid koħlet. U ħa naqraw flimkien minn vers 1. Kollox għandu żmienu u kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. Żmien li titwieled u żmien li tmut. Żmien li tħawwel u żmien li taħsad li mħawwel. Żmien li toqtol u żmien li tfejjaq. Żmien li tġarraf u żmien li tibni. Żmien li tibki u żmien li titħak. Żmien li tali u żmien li tisfen. Żmien li tarmi il-ġebel u żmien li tiġbru. Żmien li tanna u żmien li titċaħħad mit-tannieq. Żmien li tikseb u żmien li titlef. Żmien li terfa' u żmien li tarmi. Żmien li tqatta u żmien li ssewwi. Żmien li tiskot u żmien li titkellem. Żmien li tħobb u żmien li tobot. Żmien taqbit u żmien il-paċi. Xieq li ħandu l-bniedem mix-xogħol li jagħmel. Mor fis-Salmi Salmi kapitlu 1. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-parir tal-ħżina, li ma jaqafx fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu. Lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu u bħal siġra mħawla ħdejn nixja tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Biżejjed. Innotajtux jispikka minn dawn il-messaġġi kollha? X'jispikka? Liema kelma tispikka? Il-kelma żmien. Il-kelma żmien hija l-kelma staġun, staġuni. Illum fl-ispirtu tiegħi il-ġimgħa jippreparan il-mulej, nixtieq nkellimkom fuq l-importanza tal-misteru tal-istaġuni. Tal-istaġuni. L-istaġuni jiġu għal kulħadd. Inti qiegħed f'xi wieħed minn dawn l-istaġuni fil-ħajja tiegħek. Tiftakru il-ħolma ta' meta Faroni kellu Giuseppi kellu l-ħolma propja kellu l-ħolma il-Faroni ma interpreta jielu Giuseppi. Il-Faroni kellu ħolma fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 4, kapitlu 41, fejn il-Faroni ra ħolma ta' 7 baqar ħoxni u 7 baqar nixfa. Tiftakru dik il-ħolma? Xi ħaġa interessanti, il-mulej għandu kelma profetika għal kull staġun. Hija sfortuna meta l-mulej ma jsibx mill-poplu tiegħu li jarfu dak l-istaġun. Ikollu jinqedeb xi ħadd minn tad-dinja biex jgħid u jirrilisja dik il-kelma tal-istaġun. Meta kellu dik l-istaġun, f'dak l-istaġun il-Faruni kellu ħolma profetika, ħadd ma seta' jifhimha minn dawk kollha li jbassru u li jinterpretaw il-ħolm fir-renju tal-Faruni. Però lil-Faruni xi ħadd fakru li hemm xi ħadd li huwa ludi u wieħed mill-nies talla li kellu l-Ispirtu talla fih. U l-Ispirtu talla tal-interpretazzjoni lil Giuseppi li din il-ħolma ma kellha x'aqsamla mal-baqar. La kellha x'aqsam mal-ħaxix.
Imma kellha x'aqsam mal-istaġuni. ħafna minna li kellna aħna ikonna ħolm bħal dik, xi ħolma bħal dik, jew Kristjani, qabel min jaf kif ninterpretawha. ħafna Kristjani min jaf kif jinterpretaw ħolma bħal dik. Imma Alla tal-er fuq den lil Giuseppi biex dawk is-seba' jinterpretom li kien ħajkun hemm 7 snin ta' prosperità, abbundanza, ġid u 7 snin ta' skarsezza. Jiġifieri Alla tal-erf lil Giuseppi biex jaraf l-istaġuni li kienu ġejjin. Jekk hemm xi ħaġa li nista' ngħid across the board fil-Kristjaneżmu, waħda mill-areas li l-Kristjani nsara ta' kull denominazzjoni jimmissjaw l-Alla hija proprja f'dik, fl-istaġuni. Kull staġun, il-ħabib tagħna Kert, hija Kert. Kert jgħidek, kull staġun għandu raġun. U kull staġun għandu raġun differenti mill-istaġun ta' qablu, jew mill-istaġun ta' warajah. Mela jekk jiena u inti, Alla tjallimna u qed jgħid il-Knisja tiegħu li aħna hemm bżonn li narfu l-istaġuni ta' ħajjitna, jekk ma tarafx l-istaġun li Alla qiegħdek inti qiegħed fih bħalissa, int ħadd immissja l-istaġun li jmiss tal-ħajja tiegħek. Allura Alla tgħidilna moħħkom hemm iftħu għajnejkom biex ma timmissjax l-istaġun ta' ħajtek fejn int. Il-bieraħ u għat-talba hawnhekk konna qed naqraw Mattew 25 fejn jitkellem fuq l-10 verġni 5 boloħ u 5 għaqlin. Dawk il-boloħ immissjaw l-istaġun tal-Alla. Il-missjaw l-istaġun tal-viżitazzjoni tal-mulej. U jalla qatt ma jkun jingħad fuqek u fuq ħadd li qed jisma' dal-messaġġ li jkun too late. Għax kun immissjajt l-istaġun ta' ħajtek. Issa din il-ħajja b'mod ġenerali għandha bosta staġuni differenti, però minn hafta ieħor ħanurikom li bejn wieħed u ieħor f'ħajtek għandek 4 staġuni maġġuri. Issa ngħidilkom. Bejn wieħed u ieħor. Il-misteru jiena tiegħi u tiegħek hija li aħna nixxenqu għall-erf tal-Alla. L-iktar bniedem għaref u għaqli fid-dinja qabel Kristu kien Salamun. U Salamun għaraf l-iktar ħaġa li hija li taraf hija li kollok l-erf. Wisdom is the key. Wisdom. Għaliex l-erf tal-Alla huwa dak li jippreparak għall-istaġun li jmiss f'ħajtek. Issa isimgħuni. Din il-frażi hemm bżonn tikdbuha x'imkien biex tiftakarha. L-istaġun li qiegħed fih illum ġie biex jippreparawk għall-istaġun li ġej. Jekk ma tippreparax fl-istaġun tal-lum, ħadd tagħmel froġa fl-istaġun li ġej. Mela kull staġun jiġi biċċavetta għall-istaġun ta' wara. Din importanti. Kull staġun għandu ċavetta għall-istaġun ta' wara. U għalhekk ħafna jimmissjaw l-istaġuni tal-Alla. L-istaġuni tal-Alla. F'daw il-passaġġi li qrajna, il-kelma li tispikka hija staġuni, season, a time, times and seasons, staġunijiet u żminijiet. Int fejn int fil-ħajja tiegħek, kull staġun iġib bidla. Kull staġun iġib bidla. Il-leġijiet, il-prinċipji tal-Alla mhux bil-fors, anzi mhux bil-fors, il-prinċipji tal-Alla ma jinbidlu qatt. Ħajkollok staġuni fil-ħajja tiegħek ta' abbundanza, ta' prosperità. U jista' jkun jiġu staġuni fejn ikun hemm staġuni ta' skarsità, nuqqas.
Però inti, illum, blajna talla, il-mulej jrid jgħallimna kif jiena u inti, avvolja jitbidlu l-istaġuni, ma nitbiddilx jien. Xi tfisser? Ma titbiddilx ħajti, jiġifieri jekk jiġi dak l-istaġun tal-iskarzezza. Kif ħanagħmel żgur jien li jien ħajti ma tinbidilx? U nispiċċa mbagħad il-konsegwenzi għax m'għamilx preparazzjoni tajbin fl-istaġun tal-abbundanza u tal-prosperità. Qed taqbdu xi ħaġa sensaħwa? Għal kull staġun hemm raġuni. Jiena u inti nagħmlu deċiżjonijiet profetikament u nkunu minn qabel ippreparati biex nagħmlu għażliet biex jippreparawna biex jiena u inti nlestu l-istaġuni ta' ħajjitna fil-glorja. Mhux fil-għajb. Taqbdu xi ħaġa? Amen? Ħafna minn dawn l-affarijiet li ngħidilkom huma prinċipji tal-erf tas-saltna. Għal dawk li għadnina kont kif qed nitkellem ma' xi ħadd issa reġenti. Għal dawk li ma jafux kif jarfu l-istaġuni ta' ħajtek, int ħadd tispiċċa ta' timmissja l-istaġuni tal-la f'ħajtek. Mela waħda mill-affarijiet li qrajna, aħna waħda mis-salmi xi qrajna salmi 9. Mulej għallamni naraf l-istaġuni. Għallimni naraf, dit se tagħmilha talba li kien nifsek. Għallimni mulej naraf l-istaġuni ta' ħajti. Amen? L-istaġun, per eżempju, ta' dawk is-7 snin ta' abbondanza, prosperità, għandu jkun fil-ħajja tiegħek l-istaġun ta' opportunità, l-istaġun ta' preparazzjoni għal l-istaġun ta' wara. L-istaġun tal-ġuħ, l-iskarzezza, huwa l-istaġun fejn inti ħadħossok jew ħajkun hemm challenges biex inti tkun skomdu, skomodat. Attakki, mart, nuqqas, frustrazzjonijiet, għalmenu jistgħu jiġu, imma jiddependi kemm inti ppreparajt minn qabel jekk inti x'ħadd tispiċċa taqa' għalihom. U jekk ma tippreparax, jibilawk. Kull staġun, kulħadd jgħidha warajja, jiġi b'ċavetta f'ejdu biex jilestini għall-istaġun li jmiss. Dik iċ-ċavetta tgħinni niftaħ l-istaġun li jmiss. Jekk jiena u inti rnexxieli li naqbdu din, aħna nkunu nistgħu ngħixu ħajja renjanti li tmur tajjeb magħna, it goes well with us, f'kull staġun. Għal-poplu talla, l-istaġuni ukoll jeżistu fin-natural, hemm 4 staġuni, xitwa, sajf, ħarifa u rebbija. Mela Kristjanu mhux dawk l-4 staġuni xorta teddadihom inti. Imma għal min jipprepara sewwa f'dawk l-istaġuni, anke fin-lat naturali, min jkun preparat bl-erf talla għall-istaġuni, għalkemm l-istaġuni jinbidlu u jibqa' konsistenti. Qed tifhmu għadi? Amen. Meta l-istaġuni, meta inti tkun f'kwalinkwa staġun, kif ħadd tipprepara ruħek? Meta jiġi l-istaġun tax-xita, aħna ġeneralment, by the way, profetikament, fil-Bibja x-xita apparti li timla l-bjar u apparti li taħsel it-toroq u tirrifriska l-arja, imma x-xita hija actually simbolikament tal-barkiet talla. X-xita tirrappreżenta profetikament barkiet. Ok? Imma anka fi żmien tax-xita inti titkollok moħħok fi żmien tan-nixfa. Għażmin tan-nixfa li ġej ukoll. Biex inti fil-ħajja tiegħek xorta jkollok ix-xita.
Tiftakruha bħal ta' Adam's Family? Kien hemm waħda dejjem bi cloud fuq rasa ma x'inki. Dejjem fix-xita di. Il-Kristjan għandu suppost ikollu bħal cloud fuq rasu, ġejdu l-asħaba. Li dejjem huwa fis-staġun tax-xita, xita tfisser barki. Anka fis-staġun tal-iskarsezza ta' dawk il-baqar nixfin. Imma rridu narfu x'talab is-salmist. Allimni mulej naraf iż-żminijiet u l-istaġuni ta' ħajti. Amen aħwa? Alleluja. Hemm żmien fejn huwa importanti li inti tqatta' ħafna ħin tipprepara. Hemm żmien li mhux ħajkollok ħafna ħin bħalma kellek qabel tipprepara. U fi żmien tal-istaġun fejn tipprepara, m'għandux ikun fi żmien qed tipprepara meta tkun fis-suppost l-istaġun qed tibni. U meta tibni, mhux suppost għandu jkun l-istess istaġun meta inti qed tħott. Ħallat l-istaġuni, u ħadd tagħmel ċikċi foku. U ħadd tkun frustrat m'intix ħadd twettaq il-pjan tal f'ħajtek qabel isejr il-ġenna. Darba smajt żewġ ministri tal-kbar, wieħed ċertu apostlu Joshua Solomon, li ma nafx hekk tafux bih, għandu ministeru kbir ġewwa South Africa, u anka smajt ħabib tiegħi li anka ġieli ministra hawnhekk, huwa evangelist itinerant, ministru itinerant, kien wieħed mill-pastors ta' Rejma, Knisja ta' Rejma, u anka kien jallem fil-Bible College, Marty Blackwelder. U darba qalli xi ħaġa u verament ma fimx, meta qali li ma stax nifhimha, ma setax irreġi. Darba qalli brade, kont għadni Rejma niftakar. Qalli brade, qalli issa huwa l-istaġun tiegħek biex tipprepara u tistudja u titlob u tqatta' ħafna ħin mal-mulej. Qalli għax jiġi żmien, qalli fejn dan il-ħin mhux ħajkollok. U jien qed għall-bida pastor kif ġvida m'għandux ħin qatta' ħin mal-mulej. U għalek il-verità meta qali li ħadd ħażin. Ma sanna ftit, meta tkun għadek qed tikber fil-mulej, u dak meta inti għadek kif ġejt lejn Kristu, dak huwa l-istaġun fejn inti tinvesti ħafna ħin fit-talb, ħafna ħin fl-istudju tal-kelma tal-Alla, ħafna ħin li inti tagħmel courses, għax dak huwa l-ħin li inti qed tibni. Qed tibni. Qed tifhmu? Għaliex? Per eżempju, Joshua Solomon qal, per eżempju, għaliex issa meta inti għandek ministeru, ħanitkellem għalija. Meta jiena kont single u kont għadni ngħix l-Amerika, inqum xi nirrid, imma norqod xi nirrid. Norqod xi nirrid. Jekk għandi 10 euros jew 100 jew 1000, ngħaddi xorta. Issa ma nistax. Issa b'10 euros ma ngħaddix. B'100 lanqas. X'apparti li hemm jien, hemm marti u hemm uliedi. Qed tara kif istaġun biddel? Qabel, kont mhux l-ewwel darba nagħmel lej sħiħ, nitlob naqra l-Bibja u nistudja u nitlob in tongues u issa ma nistax. X'issa apparti li għandi mara u għandi żewġ tfal li l-mara tiegħi ma tantx tagħmel demands fuqi, imma t-tfal tiegħi jagħmlu demands. Dedi, meta nqattaw ħin flimkien. Apparti minn hekk, tinsewx li hemm ministeru li jpoġġi ħafna demands fuqek. Min xiex ħad jieħdu dak il-ħin? Minix ħan jieħdu minn it-tfalta? Għax ħafna pastors li jagħmlu hekk taf x'għamlu? Huma kibru fil-ministeru u tfal marru mad-dinja. Qed tifhmu kemm importanti li tara fil-ħin u żmien u l-istaġun? Qed tifhmu kemm importanti li inti ma taġġilx? Qed tifhmu importanti li inti titgħallem tirċievi? Fl-istaġun li hemm bżonn biss tirċievi? Hemm staġun fejn qed irid tiġi fejn tagħmel ħafna xogħol. Bħalissa mbenna kemm tinflaħ. Mhux tiġri l-ewwel hemm u l-ewwel hemm. Ħadd immissja l-istaġuni sabiħ.
u ħatejx frustrat. U ħatejx tmur il-ġenna minnar qatt ma twattaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Hija, possibbli. Infatti il-maġġoranza tan-nies tal-Alla ma jwettqux il-pjan tal-Alla f'ħajthom. U din mhux jiena biss qed ngħidha. Infatti, niftakar meta darba Kenneth Hagin, il-mulej qal il-ben Kenneth Hagin da wara 14 sena pastoring. Alla qallu issa ħatibda l-ministeru tiegħek. Qallu x'kont qed nagħmel ma' dawn l-14 sena? Preparazzjoni. Meta darba Benny Hinn kienet jitkellem, qed insemmi dawn in-nies dawn huma nies tal-Alla. X'taħseb int fuqhom ma jimportanix u laqqas Alla ma jimportaħ infatti. Perfetti ħadd bħalma int m'intix. Imma darba meta l-mulej qal lil-Benny Hinn qallu hemm hemm xi 4 fażijiet fil-ħajja tiegħek. Qallu inti diġà għamilt tnejn, int wasalt fit-tielet fażi ta' ħajtek. Fażi, staġun. U Alla qal lil Kenneth Hagin u nemmnu għax hija skritturali, nemmnu skritturali li tara fil-prinċipju. Il-maġġoranza tal-Kristjani jekk huma ta' Kristu jisalvaw. Imma qatt il-biċċa kbira minnhom laqqas jibdew l-ewwel fażi ta' ħajjithom li Alla għandu għalihom. Li inti tmur tevanġelizza ma jfissirx, mhux qed ngħidlek tagħmelx, għax dik hija dik mhix m'għandix tkun ministeru, dik hija għandha tkun ħajtek. Inti dik jiġri ara jiena għandha l-istaġun tal-evanġelizzar. Għara x'għadha ma wara. Dak li jiġi qudiemek tgħid speċjali staġun, I'm sorry. Amen. Qed ngħidilkom dal-kliem għaliex ħafna mill-Kristjani, inkluż dak li jiena nara quddiem għajnejja. Dawk li rajt, jiena rajt eluf jiġu lejn Kristu ta' mhux 300-400. Il-biċċa kbira. Iktar minn ngħidilkom bej 95-99% tal-Kristjani li naf jien qatt ma bdew l-ewwel fażi tal-pjan tal-Alla f'ħajthom. Mhux li s-salvata, is-salva make sure li dik li inti ġewwa. Darba smajt il xi ħadd jgħid u nemmena. Il-ċimiterju huwa l-iktar post rik fid-dinja. Fejn hemm ruxma ta' pjanijiet li Alla ta' u qatt ma bdewh. U ma jfissirx għax irid tkollok knisja? Le, ma jfissirx hekk. Le. Intom nisa single u rġiel single. Dan huwa żmien tiegħek biex inti tqatta' ħin fit-talb, fil-kelma. Dixxepolat, tirċievi l-kelma, training, tpoġġi bil-qiegħda, taqdi fid-dar tal-missier u tal-missier spiritwali. Irġiel żgħażagħ ifqu hawnhekk ħanejd xi ħaġa ismoni jiena meta nippunta subajja lil ħadd. Għax din li qed ngħid jgħod għal kulħadd. Intom li ssiru kif tiskopri l-Kristu naf għax għaddejt minna wkoll jiena u kun minn vera jintaqa' ma' Ġesu jħossu li jrid jirbaħ jew tittirbaħ id-dinja għal mulej. Praise God, tajjeb. Ma mhux ħarnexxilek. Għax jiena wkoll nirbaħ mid-dinja, ma minn ħarbaħ id-dinja jiena jew int. Kemm min jixtieq jirbaħ id-dinja għal mulej? Tara mela, għaw iktar. Imma tajjeb li kollok dik iż-żelu, imma u ħafna żelu mingħajr erf. U mhux iż-żelu jgħinek twettaq il-pjan tal-Alla u għal-erf. Tifhmu? Allura intom dawk li qed jarawni xi nitkellem ma' nies ukoll ta' fuq YouTube. Li inti minn għalik għax xi ħadd ukoll pereżempju dil-ġimgħa qal li ma nafx hekk qiegħed hawn dal-brade. Qal li pastor, qal li rċevejt profesija li jiena nrid immur l-Afrika. Jekk tmur issa ħadd tiġi lura mkisser. Meta laqqas ilek bil-kemm sena fil-mulej.
mhux qed ngħidlek li dik il-profezija mhux vera. Number one titarbel kull profezija. Number two fit-testament il-ġdid aħna ma nagħmlux deċiżjonijiet maġġuri fuq profeziji għax kull profezija titarbelhom. U number three dik il-profezija jista' tkun vera imma jista' jkun qed jirreferi għal 20 sena oħra minn issa. Qed tifhmu? U ħafna mill-Kristjani hemm hawnhekk jimmissjawha. U jekk timmissja dak l-istaġun, taf xa tispiċċa dejjem tipprova taqbad l-ewwel staġun. Għax meta jekk tagħmilx l-ewwel staġun tajjeb, it-tieni wieħed mhux ħajġi tajjeb. Tielet wieħed mhux ħajġi tajjeb. Mela taġġilx. Amen. Halleluja. Mela tallem poġġi bil-qiegħda, strieħ fil-mulej, għamel preparazzjoni tajba għax ħafna mill-Kristjani m'għandhomx idea, ħanerġa' ngħidha di, m'għandhomx idea il-battalja spiritwali li hemm lesta kontra tagħhom il-mument li jibdew jgħidu Ġesu. U jekk ma jkollokx preparazzjoni tajba ma tkunx taf x'inhu ġej għalik, jibilak l-għadu. U minn flok tmur tevanġelizza lilhom, jevanġelizzaw lilek. U minn flok huma jsiru bħalek, inti ssir bħalhom. Amen? Kun ippreparat, kulħadd jgħidha. Kun ippreparat. Għax ħajkollok bżonn, immaġina inti xi ħadd daħal soldat illum. L-għada baduh fil-battalja. Kemm taħseb ħajdhom hemm? Ħafna Kristjani jekk jagħmlu. Make sure li inti vera imħawwel fi Kristu, fil-kelma, fil-ġisem ta' Kristu il-Knisja fejn Alla ħawlek, għax Alla mhux miġnun naf x'inhu jagħmel, u meta jkollok l-ewwel challenge mhux taħrab għax ħaterġa' iddajjef l-eruq u frott li jibqa' qatt m'int ħa tagħmel. Il-mulej jagħtik grazzja tisma' u l-mulej jagħtik grazzja lil ħafna jkollhom wedna biex jismgħu. Għalhekk ħajkollok bżonn li tagħmel l-eruq, trabbi l-eruq u jkollok trabbi siġra b'saħħitha. Ħalli meta jiġi l-irwiefen kontra tiegħek, inti tkun kapaċi tieqaf sħiħ. Ismawni, tħallu qatt lill-ebda persuna titħassrek għax qed taqra l-Bibja u tqatta' ħin mal-mulej. Fi żmien speċjalment staġun ta' preparazzjoni. Ħanilkom aħwa. Fin-natural xi ħadd li jilħaq avukat mhux bil-fors għax iktar bravu minn dak li laħaq bajjat, kull rispett lejn il-bajjat u mhux għax qed nolli l-avukati. Qabel it-tnejn intelligenti l-istess. Imma l-preparazzjoni ma kienx l-istess. Dak li laħaq avukat, jew laħaq tabib, jew professur, għatta ħafna ħin ta' sija twal ta' preparazzjoni. Amen? Halleluja. Għalhekk fi żmien fejn inti qiegħed fl-ewwel staġun ta' ħajtek, ipprepara, għatta ħin fil-kelma, għatta ħin itlob, għatta ħin ixxierek. Ħanilkom prinċipju tas-saltna. Jien ma nħalli għadi jsir fuq ħajti u laqqas jien ma ninkoraġġix il-ħadd minnkom tagħmluha. Jekk intom tafu xi ministri li jridu jimministraw
u mhumiex taħt awtorità tisimgħuhomx minuta. Kull m'għandhom biss għarfien, m'hemmx erf. Tabda ġaġa. Amen. Alla qed jippreparak. U ma taħsibx għax ħajsir ħafna jgħin u ħanilħaq nikber. Inti xi trid li dak li tagħmel ikollu impatt jew li tagħmel xi ħaġa. Darba oħt Aziza kienet għadha fil-mulej. Kienet fil-mulej għadha ġdida fil-mulej. Għalkli pastor, għalkli rrit immur il-xol, namel xol ta' missjoni, għalkli u issa rrit namlu Ġesu dal-wagġej. ħanejlek aħwa. Il-moment li tħossok maġġel biex dak l-istaġun tqassru, ħatiġi handikappat. Iktiba u għed Gordon, Pastor Gordon, dak il-pastur hemm hekk qalli. U tara kif jekk ma twettaqix. U ħatwettaqa 1000%. Iktar ma trid is-siġra tola, iktar titħadseb għat-taħin tħaffer fil-fond. Jekk inti trid siġra tola deret illum u la diġà nixfet. Taf kemm hawn Kristjani hekk? Bżuzz. Ejja nirbħu l-Malta l-mulej. Ejja nagħmlu dan. Ejja nagħmlu hekk. Ejja nagħmlu radio. Ejja nagħmlu television. Ejja nagħmlu skola. Illum la qegħdin jisimgħu radio. U laqas qed imorru skola. Illum qegħdin ma' triq jew qegħdin ma' xi bar paġevil. Tajjeb li jkollok viżjoni. Imma itlob l-Alla jtik l-erf tara fil-istaġuni. Meta l-mulej li għalli ħanibatek Malta għal staġun. Jien, ta' baħnan li kont, mela imma l staġuni, mela kleċu. Mela ġej Malta l-kleċu. Għax kleċu, imma l staġuni mela kleċu. Niġi Malta, ma nafx il-mulej ħajamel li ridni nagħmel xi ħaġa għawda, mela għalli għal staġun. Il-kleċur tal-mulej sissa ilhom tiġa 17 sena. Halleluja. Il-baqar il-ħoxnin id-dinaw u jistaw jibqaw fil-ħajja tiegħek. Imma waqt li jadgawd il-baqar ħoxnin, ftakar il-baqar nix faġajin ukoll. Qed tipprepara lihom. Eża saħwa Maltin u għawċin dak kollha li tgħidu tħobbu l-Kristu u tixtiequ taħdmu għal Alla. Number 1 kull minu ta' Kristu, jekk inti tibda tkun fidil f'affarijiet żgħar, tiġa qed taħdem għal Alla. Jekk inti b'ħajtek qed tkun xhieda ħajja ta' x'għamel Kristu fik. Ġesu meta darba keċċa x-xitan minn ħeles l-waħda wieħed minn ma' demonji, rrid imur għall-Ministeru. Ġesu għallu ħaniġi l-iskola tiegħek għall-Ministeru. Għallu le, għallu mur kull m'għandek m'għandek mur jgħidulhom x'għamel miegħek il-mulej. Għaw xi ħadd miegħek minnkom il-mulej għamel xi ħaġa miegħek, olli jdejk. Għannara, għaw xi ħadd minnkom mhux qed tollu jdejkom mela lejl ħassalvaw kollha minnkom. Mela qed tgħidulhom in-nies x'għamlu magħkom il-mulej. Dak huwa grazzja kbira. Qed tgħidulhom x'għamel miegħek il-mulej. Hemm iktar, niggarantilek hemm ħafna iktar. Imma kun fidil f'dik. Għaw min irid kastell u laqqas biex kapaċi jibni kamra. Kun fidil f'dik il-kamra. Ara jiena ħan nagħmel kamra, ħan nagħmel ġimgħatej, all right? Għad attent, il-ġimgħatej tal-mulej tista' tkun 17 sena.
U believe me, il-ġimatej talla għal-Kristu kienu 30 sena. Imma mbagħad għamel 3 snin li biddel l-istorja tal-umanità. Jisi aħna naħsbu li l-ħin tal-preparazzjoni mhux daqshekk importanti. Ejja poi mule jibatni, ejja pastor, ejja ordnani pastor. Issa notna lek pizza. Xi ħadd miskin u nispera li qed jisma' ma mhux ħansemmi bismu. Qal beda jgħid għax kemm inni River of Love mordnanix. Hemm staġun qabli wieħed jieħu sentej. Ġeneralment River of Love titieħu mal-inqas 3 snin. Ma mhux 3 snin għax ġejti 3 snin ta'. 3 snin ta' lejaltà, obbedjenza, courses u hekk. Dak il-minimum. Anzi, nippreferi anke 4 snin, għax jekk tara relati tal-apostli wara 4 snin, 6 snin, xi ħaġa bdew jornaw l-ewwel diakni. Ma insomma, ħieli dak. Mhux kulħadd l-istess, imma hemm ħafna fatturi li jkunu qed jaħdmu flimkien. Qed tifhmu? Hemm ħafna prinċipli li f'ħajtek jridu jkunu f'posthom. Jekk jiena dibħal meġġieli ngħid, jekk it-tifel tiegħi jien Ġuża jew Mikajas, u jiġi jgħid li pastor jew dedi, jiena iġġennent wara waħda, inħobba vera b'qalbi kollha u les inqatta' ħajti miegħi magħha. U għal għandu 12 sena. Wrong season. Tħobba kemm tħobba is the wrong season. Trid tikber. Trid timmatura. Għax jekk timmissja dal-istaġun, ħatfarrak l-istaġun tiegħek u ta' ħadd ieħor li jmiss. Darba ħabib tiegħi iggradwa minn Rejma ma baba qabalalu xorta waħda. U llum id-dispeċi naħseb id-dispeċija, nispera. Qabad fajla, ħelwa, u kien raġel sabiħ ukoll, u belaħħa. Kellu ġuħ iktar minn kelb tal-kaċċa. Sewwa, nifmek ikollok l-ormoni tiegħek kif feruċjati, sewwa, nifhimha. Imma anke jekk tifhimha, xorta hemm l-istaġun. U jekk taqbżu, żgur 1000% ħajiddispjaċik. Ġifi klimi, bħalma kull wieħed li wissejt kollha jiġu fi klimi. U għal dawk li tgħidlin għad ma ġejx mifhem, inti għadha ġejja tiegħek. Għadek fl-istaġun, dak l-istaġun meta tiġi fil-klim tal-pastor li jint bist. Wara 3 xhur iżżewwiġha. Apparti li qabeż anke l-prinċipji ta' Rejma, għax Rejma jgħidulek ma tistax iżżewġ qabel 6 xhur tkun tafa sew. Sa 6 xhur hawnhekk aħna iktar. Tkun sena. U jekk ikollkom komplikazzjonijiet oħrajn, iktar. Apparti courses, lealtà u commitment u offerti. Wara 3 xhur iżżewwiġha. Biex jiddiżonora lilu nnifsu lila, mar jiżżewweġ imkien ieħor għax Rejma mhux ħajżewġu. Sewwa? Wara 3 xhur. Kaput. Tiġa bye-bye. Finqas minn sena. Ir-raġel li kien mibni nar talla laqqas baqa' jimxi ma' Kristu. Lila farkilha ħajjita, lill-familja tagħha tom skandlu. Basta Marja mill-istess. Ma jistax tistenna. X'inkella nidleb. Mela la ma stannajx ftit xhur, issa patti għal omrok. Jekk tħossok tħun wisq, ħu naqra silġ. Issolvilek il-problema sakemm idub. Taqbis l-istaġun ta' ħajtek tal-preparazzjoni.
għax timmissja l-pjan tal-Alla f'ħajtek u tkun parti mill-status quo bħal mettil dal-povru. Għetlu, brother, ħanwissik. Għax ridni nkunu xieda, għetlu ma triġi marġin kun xib tijak. Għetlu, ħanwissik. Għetlu, don't become another part of the statistic. Mamma mia, ġazu ħanin, għamilni profeta. Fikla ċur wara, parti mill-statistika, għazzi, ieħor. Parti mill-statistika, oħra. Piti. U biex għasadu jimxi għalla. Sada kien kull fej konta raħri għajma, kull ħim kien praise the Lord jirbaħ n-nis għall-Alla, għal-Kristu! That's it. Jista jiġi lej il-mulaj, mela, għansi Alla jiġi, hopefully ġi minn dakin Alla. ħantikom l-erba staġuni maġġuri ta' ħajjitkom. ħan semmjonkom. U għakkalkulat, meta saru jisiru ċertu studi, li ħajtek bejwet u ieħor hija maqsuma f'erba' staġuni, issa xħut minnkom meta nibda nsemmilkom dawn l-istaġuni, qabel tħossukom tidu tikpu. Jekk tikpi, mbagħad wara nitolbu għar-restawrazzjoni. Għax Alla jirrestawra iż-staġuni li nkunu farrakna. L-ewwel staġun bosta jikkalkulaw li huwa bej l-ewwel kif titwielet sa bej l-ewwel bej wieħed ieħor l-ewwel 25-30 sena ta' ħajtek. F'dawk il-bej il-25 u 30 sena ta' ħajtek, kemm hawn minnkom inqas minn 30, għollu jdejkom. Inqas minn 30, għollu jdejkom, jew 30. Jew dik iċ-ċifra, jew dik li F'dan is-staġun huwa l-istaġun tal-bidu. L-ewwel staġun. Huwa l-istaġun ta' filgħodu. Ix-xemx tibda tbexbex. Tibda tiddi. Dan huwa l-istaġun fejn inti qed tagħmel ħafna qed tirċievi ħafna tagħlim. Għaddej minn ħafna tagħlim f'ħajtek. Qed għaliex għax qed tagħmel ħafna żbalji. U hopefully inti kollok l-erf biżejjed li għalkemm qed tagħmel żbalji ma fl-istess ħin ukoll qed titgħallem minn l-iżbalji. Jekk qed titgħallem minn l-iżbalji, dak huwa staġun li f'dak l-istaġun meta tagħmel dawk l-iżbalji normali. Però jiena llum jew inti jekk qiegħed fit-tieni u t-tielet staġun u għadek tagħmel l-istess żbalji tal-ewwel staġun, hemmhekk ħajber u l-għajnejn. Hemmhekk qabli jista' jiġi skandlu. Hemmhekk inti qed titgħallem, qed tagħmel l-iżbalji, qed tiskopri l-ħajja u l-ħajja taħfirlek. Għax għadek bela, għadek qed titgħallem. Huwa kkalkulat li bejwet ieħor huwa f'dawk l-istaġun ta' ħajtek huwa meta inti l-aħjar sa naf li hawnhekk ħajkun hawn minnkom fejn jgħid I missed mine, huwa l-aħjar żmien fejn tiskopri l-Kristu. Infatti il-maġġoranza hemm riċerka fejn tgħid il-maġġoranza tan-nies li jiskopru l-Kristu jiskopruh fil-bidu ta' bej il-16 il-sena u 25 sena. Għantilkom 30 jena. Il-maġġoranza ta' kristjani, kemm minnkom sibtu il-Kristu fl-ewwel 30 sena ta' ħajtkom, u lidejkom. Sibtu l-Kristu fl-ewwel 30 sena ta' ħajtkom. Isu for amen. Jiena tajt ħajt il-Kristu meta kelli 23. Allora x'jiġri pastor minna li ma skoprejniex il-Kristu fl-ewwel 25, 30 sena. Għax dak huwa żmien fejn inti qed tikber, qed tesperjenza l-Ġesu, huwa ħin fejn inti tqatta' ħafna ħin fil-kelma. M'hemm l-ebda demand fuq ħajtek. Ħafna mid-drabi tkun għadek single, ħafna mid-drabi tkun għadek qed tiskopri l-ħajja. Dak huwa l-istaġun appropriate li inti tiskopri l-Kristu. Mhux qed. Amen? Dak huwa l-istaġun fejn inti qed tibni
relazzjonijiet ta' strateġija. Qed tistabilixxi relazzjonijiet importanti f'ħajtek dak il-staġun. Huwa staġun li meta tiskopri l-Kristu f'dik l-era ta' ħajtek fejn tinvesti fl-ispirtu, qed tinvesti fir-relazzjoni tiegħek fil-mulej. Dak huwa l-ewwel staġun. Grazzi mulej. Hawnhekk qisu bejn xi nofs jew minnkom stop krejtu l-Kristu daqshekk. Issa. Mela dak huwa l-istaġun, taġġlux dak l-istaġun. Għax dak huwa il-pedament fejn tiskopri l-Kristu, titqatta' ħin fil-Bibja, aqra l-kelma. It-tieni l-istaġun, it-tieni parti, it-tieni fażi, dak li jgħidulu l-istaġun ta' wara nofsinhar. Nofs u wara. Jew nkella the afternoon stage. Dan huwa l-istaġun, dak li bl-Ingliż jgħidulu the season of execution. Skoprejt, qed titgħallem u ħatibda twettaq. Isimgħu kemm jagħmlu frejjeġ ħafna Kristjani. Jiskopru l-Kristu u jibdew wettqu. Sejnħedilkom mill-lat naturali. Għax inti mill-lat spirituali jistgħu il-staġuni dejjem l-ewwel wieħed dejjem jibqa' l-ewwel wieħed. Ma jistax tibni kastell mingħajr pedament. Sewwa? Imma mela dan huwa sa l-istaġun ta' bejn 25 sena, 30 sena sa qisu 50 sena. Dan huwa l-istaġun li qed fih jien. Kemm minnkom qegħdin fl-istaġun dan l-istaġun ta' bejn 25 u 50. Għalidejkom. Dan huwa l-istaġun tagħkom. Issa għal min immissja l-ewwel staġun ħajkollok dak li inti ma għamilx fl-ewwel staġun ta' ħajtek, ħajkollok tagħmlu fit-tieni staġun ta' ħajtek. Allura issa ħajkollok merging of seasons. Dak li jgħidulu l-istaġuni jimmerġjaw. Fej fl-istess ġurnata għandek xita u mbagħad toħroġ ix-xemx iżreġ u jkollok tmur il-baħar bil-malja. Sewwa? Allura issa għandek iktar staġġastja. Dak huwa l-ħin iżda l-istaġun ta' dak li jgħidulu to execute. Ħafna minna li per eżempju morna l-iskola f'dan l-istaġun, ħafna minna nħossuna li per eżempju morru l-iskola u ħafna mill-istudenti huma ħafna żgħar minna. Ġieli mortu skola intom per eżempju middle age u mortu skola u għamrux ma ta' studenti jisom daqs it-tfal tiegħek. Don't give up, don't lose hope. Imma l-mulej issa jrid grazzja ekstra biex dak li tlif fl-ewwel staġun inti twettqu fit-tieni staġun ta' ħajtek. U Alla jtik il-grazzja biex tagħmlu. Amen. Imma ħajkollok bżonn l-erf tal-Alla biex issa tiġġagilja tnejn. Għax xort għandek bżonn dak il-ħin tiskopri l-Kristu f'dan istaġun? Xort għandek bżonn il-ħin biex inti tqatta' ħin fil-kelma? Allora tkun ħafna iktar diligenti qabel, tagħmel inqas mistakes. Ħanilkom aħwa. It-tifel tiegħi, it-tfal tiegħi għadhom żgħar sewwa. Mela jekk meta kienu għadhom żgħar iktar, jekk jaqgħu nagħmlu mod bejn wieħed u 5. Jekk jaqgħu kuljum dar, ma kontx noħodha bi kbir għax għadhom żgħar. Jekk naqa' kuljum jiena, il-mara tibda taħseb ħażin. Inti jekk tara wieħed minn dawk it-tfal jiġru u jaqgħu u jekk tara li tiġri naqgħod għall-pass. You see, it's out of its season. Hija barra mill-istaġun tagħha. Qed tifhmu dan? Qed tifhmu aħwa? Hallelujah. Praise God. U kemm minnkom tiġu tgħinuni? Jew kellha toħorġu l-mobiles tagħmlu video, ħallu mbagħad tagħmlu film. Ta' attent għax dak li tiżra taħseb. Amen. Allura dan huwa l-istaġun li għandek bżonn titlob ħafna iktar issa. Għandek iktar issa. Infatti għandna il-Ġesu pereżempju. Ta' 12 sena Ġesu x'kienet jagħmel ta' 12 sena? Kienet ifejq il-morda qajjem il-mejtin, mhux vera? Qed iqatta' ħin fit-tempju. Jaqra l-kelma, jistudja, jiddiskutja mal-orrif.
Ismawni aħwa, dan huwa l-istaġun intom speċjalment dawk li edhom fl-ewwel staġun ta' ħajjitkom, tal-fażi ta' ħajjitkom, huwa l-istaġun li inti titgħallem minn dawk li marru qablek. Ħafna. Appreciate dak, apprezzaw dawk li diġà marru qablek fit-tiġrija ta' din il-fejdi. Meta tkun magħhom, nies Alla li diġà mxew qablek, tkellem inqas u isma' iktar. Qed tifhmu? Halleluja. Ta' 12 sena Ġesu kienet jisma' jipprepara l-istorja li ġejja li jrid jikteb l-istorja tal-umanità. Dan huwa l-istaġun saħwa fejn ħafna isiru dawk li ħajerġgħu jiktbu l-istorja. History makers ngħidulhom jiena. Dawk li ħajkollhom il-ħajja tagħhom ħad tiġi definita, id-destin tagħhom u s-sejħiet tagħhom ħajġu definiti dal-istaġun. Infatti Ġesu wara li s-semma ta' 12 sena ma nerġgħux narawh ta' 30 sena. Ara kemm għaddew, 17 sena wara. Mbagħad narawh ta' 30 sena jidher u jagħmel 3 snin biss. Qabli aħna jekk ngħidu kelli 3 snin ministeru, kemm kien qasi, imma skondi, jiddependi kemm kellek preparazzjoni. Kemm hawn ministeri, ismawni aħwa, taf kemm hawn ministeri fid-dinja u meta ngħidu ministeri mhux bil-fors għax ministeru ta' jista' jkun business, jista' jkun restaurant, jista' jkun kumpanija. Sewwa mhux jiġifieri nkun bil-fors knisja, imma kemm hawn min marit noffendi l-ħadd u met nippunta subajja l-ħadd mhux Malta biss, anke barra Malta. Fetħu knejjes wara sena sentej jalqu. Qalbi, morru fuq l-internet and you will be shocked. They miss their seasons. Mux għalek Ġesu jgħid, qabel ma tibni għamel il-kontijiet sew. Qis sew. Taf kemm hawn għalqu knejjes aħwa madur id-dinja. It is said imma fl-eluf ta'. Anka meta jgħidu li minn barra, jgħidu li pastor, we would like to start the church. X'taħseb li ngħidilhom? Yes, let's do it! Taf x'ngħidilhom l-ewwel? Xi preparazzjoni kellek? Min hu l-pastor tiegħek? Taf għaliex? Għax apparti li inti tista' tagħmel diżastru, inti ħaġġib għajb fuq il-ġisem ta' Kristu. Imma da forsi tgħid li ministeru biss, ħadd minnkom forsi, jgħidilkom jista' jkun business, jista' jkun familja, jista' jkun żwieġ. Għax irid niżżewweġ malajr, għalfejn. Tiġi għidlek ir-risposta? Silġ. Ice cubes. Il-bieraħ għan xsabaw id-din, ma nafx kux id-dinaw. Xaħġi jgħid li pastor nixin kelmuk għax irdu nizzewġu. Għajna s-sor namlu meeting, għattalom iwa, 5 minuti bis għandhom. 5 minuti bis. Mela, 1, mux ħanżewġek qabel ma tiġi tgħid li Alla għallek din hija l-mara tiegħek. Mux ħanżewġek qabel inti ma tiġi tgħid li Alla għallek dan huwa raġel tiegħek. Il-meeting 5 minuti dan. That's it. Counseling was over. Sew ħajkonna żwieġ ieħor, jew ħajkonna żwieġ inqas. Imma nippreferi kolli żwieġ inqas milli divorzju ieħor. Hello! Are you okay, guys? Qed titgħallmu xi ħaġa? Qed tirċievu xi ħaġa intom hija. Amen, hallelujah. Mela, isimgħuni aħwa, Alla sejjaħlek biex ikollok preparazzjoni tajba u twila, kulħadd jgħid twila. Kemm, pastor? Ħafna! Kemm? Ħafna. Qabel iġibek 0. Then he will make you a hero. But first you have to be 0. Amen?
Aħsbu kemm il-mulej. Għanna nitkellmu fuq Giuseppe. Giuseppe qabel ma sar re, qabel ma sar it-tieni wara l-farawni ta' ġetti. Min jaf kemm kien forsi fil-bir tal-qieħ in the pit, John Bevere jgħidulhom preachers in training. Min jaf kux ħassir dik il-ħolma li kelli fuq li kolli ministeru kbir? Waqt li qed fil-bir. Waqt li qed jiġi mibjuħ għall-Iżmajaliti. Waqt li kien qed jiġi persegwitat minn ħutu. Iwa meta ħanibdi dan il-ministeru. Nitfgħu fil-bir. Dak huwa parti mit-training. Timmissjax il-żmien tal-bir. Fejn ħadd ma jaf bik u inti motti. Amen. Amen aħwa. Ħanejt kelma llum u jalla dil-kelma trijet Malta. Dawk il-ministerju pastors kollha fuq il-pulpti li kif jidħol ġo ġdid mal-ewwel jom il-pulptu, ħanejdek xew tagħmilhom. You are handicapping them. Jekk inti taħseb li għax sib xi ħadd itik il-pulptu malajr, taf x'qed jagħmilek qed jużak u qed jħandikappjak. Żomma iktibha di, iktibha, klasin oħra antik u tara fejn tkun. Ħanejlek il-pulpti jitfgħu ħafna nies l-infern ta'. Mhux qed jippritkaw ħażin da, għax tikbillhom rashom. Għadek ma tafx kemm hu perikoluż dal-pulptu qalbi tiegħi. Do you know who deserves the pulpit? Those who don't want it. ħanejdilkom kelma sobering. Għadna qatt, u diġà tilkom xi darbta oħra dal-aħħar. Għadna qatt ma tajt twissija li ma saħħitx. U jiddispeċini meta niġi fi kliemi. Għax familji jitġarfu, żwiġijiet jitġarfu, tfal jitġarfu, ministeri jitġarfu u għajpa l-isem ta' Ġesu. Waħda mill-affarijiet li Alla allimni lili fil-bidu tal-mixja tiegħi ma' Kristu huwa isma' dawk ta' fuqek. Għax dawk għaddew ċertu esperjenzi li inti m'għandekx ħajja twila biżżejjed biex toqgħod tgħix kull esperjenza, allura tallem l-esperjenza tagħhom. Dak jissejja ħerf. Amen. Alleluja. Stage 3 bej 50 u 75. Sewwa tgħid li Alla ngħix daqshekk. Fisem Ġesu Kristu Alla jimlik bħajja twila. Ekki għal-wedda tal-malejja ma nemminx li Alla iridek tgħix ħajja qasira, speċjalment li tmut qabel żmienek. Sewwa issa nagħmlu mod aħna ħanejxu ħajja twila kif iwedna l-mulej u Alla l-kol kemm intkom tgħixu ħajja twila. Dan huwa żmien fejn kollok l-iktar impatt. Jiġifieri nibdew minn 50. Mela jiena issa deħel f'dak iż-żmien. Jiena għandi 50, naf li nidher ta' 16. Halleluja. Fatti laqqas irid nidher ta' 16 ta'. Le. It-tfal jgħidu li dedi ta' xi terti tidher. Praise the Lord. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Imma il-fażi li qed issa fiha u dawk kollha li intom għandkom l-istess età u f'din il-fażi, dan huwa l-fażi fejn tibda tibni. X'tibni eżatt? Qed tibni forsi dan huwa żmien li tikteb ktieb. Tikteb kodba f'ħajja tiegħek. X'għamel miegħek revelazzjoni li għalla personalità għal ġisem ta' Kristu. Tibni binja, tibni uffiċċju, tibni kumpanija, tibni stabbiliment. Jekk hemm bżonn tibni ministeru, jekk huwa dak is-sejħa tiegħek, imma tkun għamil dawk iż-żewġ staġuni qabel. Għax inti issa tibni x'tibni, ħatibni familja. Dan huwa żmien li tibni familja. Dan huwa żmien fejn inti ħatamel xi ħaġa li ħatgħix iktar minnek. Jiġifieri it's going to outlast you. You're gonna build something that will be here when you are gone. Dan huwa żmien. Issa dak iż-żmien ma tistax tagħmlu fl-ewwel fażi għax inkella you will be gone.
Qed tifhmu aħwa dan huwa żmien li inti jagħmel dawk iż-żewġ fażijiet. Grazzi mulej, din hija l-ideal tella. Jekk inti tara anka Giuseppi, jekk inti tara anka pereżempju David tgħidlek l-Iskrittura, jekk ikollna ċans naraw aktar tard, fit-tieni Samwel ta' madwar 30 sena. David laħaq re, ara minn testijiet kollha li għadda. Hemm ħafna parallelizmu. Inti, ħanidilkom bl-Ingliż, you are not successful until that generation becomes loyal to your thought and they follow you and listen to you. Għadek ma tkonċ, għadek ma lħaqx is-suċċess sakemm dik il-ġenerazzjoni li inti jgħix fiha jisiru lejali lejk, jaħsibiet tiegħek, jisegwuk u jisimgħuk. Issa dak li tgħid int jagħmel differenza, jagħmel impatt fuq dik il-ġenerazzjoni għax issa ħafna jisimgħuk, qed jarawk. Mhux qed nitkellem fuq televiżjoni għax mhux kulħadd ħajkun fuq televiżjoni jew fuq pulptu. Imma hemm ġenerazzjoni li inti tħalli impatt fuqha. Daw in-nies lilek iħarsu lejk bħala punto di referenza. Jekk huwa evanġeliżmu, jekk huwa pastoring, jekk huwa jibda ministeri, jekk huwa programm fuq televiżjoni, jekk huwa moviment, ħajkun hemm nies li issa lilek qed iħarsu lejk bħala punto di referenza fuq xi ħaġa. Qed tifhmuha? Dak huwa żmien. Halleluja. Is-suċċess tagħna, kulħadd jgħidha s-suċċess tiegħi huwa prova li Ġesu kellu suċċess. Imma s-suċċess tiegħi, jew nkella is-suċċess ta' uliedi huwa s-suċċess li jien kelli suċċess. Ħanerġa' ngħidha di. Is-suċċess tagħna, aħna għandna suċċess għax Ġesu kellu suċċess. Mela aħna ngawdu mis-suċċess ta' Kristu. Imma s-suċċess tiegħi jidher meta uliedi jkollhom suċċess. Sew naturali u sew spiritwali. Meta tibda tara lil uliedek qed jagħmlu l-frott, qed ikollhom suċċess. Ta' fejn inħares jiena mhux lejn l-ulied. Lejn il-missiriet u l-ommijiet li tellawhom. Meta jiena nħares lejn Tom Brown, Sophocles, Christodoulou, Kenneth Hagin, mhux għax għandhom ministeri kbar, taf x'inħares daw għandhom familja soda. Daw tellaw ulied sodi. Anke jekk forsi mhux kollha qegħdin fil-ministeru, imma kollha jaqdu lil mulej. Kollha jħobbu lil Alla. Kollha tisewwa fi Kristu. Dak ministeru ta' suċċess. Mhux għax ikollhom il-mirakli. Meta jiena nħares lej u missier li għandhom it-tfal tagħhom stabiliti, miż-żewġin, iħobbu lil Alla, dak huwa suċċess. Mhux għax għandek għax għamilt miraklu, għax fejjaqt ixgħadhom, dak huwa dona Alla jista' juża l-kwalinkwa ħmar. L-ikbar investiment tiegħek huwa familtek, huwa uliedek. Tibnix ministeru u tkisser familtek għax ma jkollok l-ebda suċċess. Zero. Amen? Għallim jaf li għandu suċċess meta? Meta tkun taf li huwa teacher tajjeb? Għax tara l-istudenti tiegħu sejrin tajjeb. Dak huwa teacher tajjeb. Amen? Halleluja. Ismawni aħwa għal dawk li intom tfittxu biex l-affarijiet ikunu faċli u sempliċi. Min jagħmel hekk qed jħandikappar lilek innifsek. Taf li llum jiena għamilt riċerka. Ħan nara kemm inni ngħix. Kemm minnkom għandkom madwar 50 sena? Olli dejkom. Jekk jiena u inti irqadna madwar 8 sigħat kuljum f'ħajjitna, taf kemm inna ngħixu? 32 sena. Tiġà qattajna fuq 17 sena reqdin. 17 sena reqdin, ta' l-Eiffel Tower bnew f'sentej. Di ġabet ninse li għandi bżonn norqod inqas. Il-bieraħ kont ma' Ruben
U għalli pastor, tox id-deq tistriħ. Wara kif mort id-daru għet għamil riċerka l-lum, għannajt, illa għandi bżon nirqat il-qasjen. Tipaw xejdu li orqot pastor. Lena, nuhu peċir nistriħ. Sawa, imma jek ma tidunix nixieħ malajr, tatu nix trabil. Kunu bravi, u lidi. Amen? Praise and worship ti mejja, wahwa hi. Amen? Grazzi Ġesu. Mela, torqot iżejjed. Orqot li għandek bżon torqot, in-nistana tal-età tagħna jgħidu huwa riċerkat li bej 6 u 7 sigħat irqad biżejjed. U taħlix ħajtek. Missieri kien jgħid inħossni meta norqot qed naħli ħini. Issa jekk ma torqodx tispiċċa tista' tweġġa'. Titqgħod attent. U ma tiffokax tajjeb sewwa. Imma qogħdu attenti li inti tfittex għax il-faċli li trid il-ħaġa f'fed faċli. Ġesu x'qal? Ġwanni 9:4. Hemm bżonn li nagħmel ix-xogħol ta' dak li batni sakemm għadu l-jum. Issa huwa x-xogħol tiegħi u tiegħek. Sakemm għadu binar jeħtieġna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni. Halleluja. Ismawni, żgħażagħ, Maltin u Għawċin. Għodu attenti meta tikkritikaw in-nies li marru qabilkom. Xi darba ħadkunu hemm. Għodu attenti meta tikkritikaw l-ommijiet u l-missirijiet sew naturali u kemm spiritwali. Għax xi darba intom tniedu tkunu hemm. Kulħadd huwa bravu meta jara minn barra. Għodu attenti. Alleluja. Ħafna minn żgħażagħ li jmorru jduru jikkritikaw nies l-ewwel hemm, nisgħidilkom li għandhom ħin biex jikkritikaw għax ma kellhomx ħin biex jippreparaw u ħlew ħajjithom. U bħalissa qed naħseb fit-tnejn li mhumiex żgħażagħ huma kbar u li hekk qed jagħmlu, iduru l-knejjes, m'għandhomx awtorità fuq rashom, m'għandhomx spiritual covering u qed jaħlu ħajjithom. Għax ma tistax inti għax jew tibni jew tħott. U ma tistax tibni meta inti tħott. Ma tistax tissaħħaħ meta inti tikkritika għax il-bniedem bħalma jgħid il-proverbi Malti jikkritika dak li ma laħaqx. U ma laħaqtux għax ħlejt ħajtek. U attent li ma tmux taħli ruħek. Daw it-tip ta' nies jispiċċaw diskreditati u jmutu. Jmutu spiritualment u l-pjan tal-laqat ma jwettquh f'ħajjithom. Bħalma il-ħin li inti tieħu biex tikkritika lil ħadd ieħor jista' jkun il-ħin li inti tagħmel biex tibni u togħla aktar fil-għoli. Amen. L-aħħar stage. Dan huwa l-aħħar stage tar-raba fażi. Dan huwa l-fażi tas-sodisfazzjon. Dan huwa l-fażi li kemm minnkom qegħdin fil-fażi ta' bejn sebgħin u fuq. Daw li intom qegħdin dak il-fażi, dan huwa l-fażi li inti tista' tistrieħ. Tista' tħares lura b'sodisfazzjon. Huwa żmien fejn tibda tikkonsidra lil min ħatgħaddi t-torċ ta' warajk. Jista' jkun ministeru, jista' jkun xogħol, jista' jkun kumpanija, jista' jkun business, jista' jkun wirt. Dan huwa żmien li inti issa taf li ismek ġie minqux fl-istorja tal-umanità. Meta jgħidu l-istorja tal-umanità mhux jiġifieri għax issir xi Picasso, imma fl-istorja tal-familja tiegħek, fl-istorja tal-komunità tiegħek, fl-istorja ta' pajjiżek, tibqa' nfakkar għal-legacy li inti ħallejt warajk. Li meta jissemma ismek ikun hemm ċertu rispett u ċertu hemm xejdula stima.
ma jkunx li meta jissemma ismek ikun hemm ċertu tmaqdir jew ċertu stmellija. Dak li farra kollox, jew dik li ġebat tagħmel hekk u hekk. It's a pity. Inti x'qed tagħmel bħajtek xi darba int ħadħalli storja warajk. ħanejt kelma wkoll, mhux għal dawk kollha li qed jarawni pastors, leaders, evangelisti, ministeri diakni minn kollha, imma di ħanejda wkoll għall politikanti. Kollha kemm intkom qegħdin fejn intkom għal staġun. X'isem ħadħalli għalik innifsek? Isem dak li ħareġ wara l-ewwel beda jgħid li jiena kontra l-abort. U issa mhux problema l-abort, għandu isem sabiħ. Dak li isem ħadħalli warajk il-legacy. Dak jew dik il-korruzzjoni li qabad fiha jew li għamlu li għamel. Isem sabiħ. Dik imniżla fl-istorja da. Dak ħadħalli waraj. Dik li daħlet rux ma taħmiġ fl-iskejjel. Isem sabiħ. Isem sabiħ. Dak huwa smek fil-legacy fil-istorja tal-bnanita. Ħajdilkom tnejn minn nies li intom tafu bihom li ħallew legacy sabiħa. Billy Graham. Kważi 100 sena ħwa. Mhux tal-li biswettaq il-pjan ta' ħajtu, imma tal-li kienu kol jaf meta li dal-waqt sejjer u għadda l-baton, it-torċ lil ta' warajh. B'suċċess. Reinhard Bonnke, 100 sena oħra kważi. Evangelist. Ministeru ta' unur, ta' rispett. Taqbel miegħu jew ma taqbilx, il-Kristjani jirrispettaw. Għadda t-torċ il-ta' waraj. Illum il-ministeru tiegħu ma' miċ. Qed ikompli jikber madwar id-dinja. Michael Kolenda, x'ismu? Daniel Kolenda. L-ministeru għaddu għaddej. X'qed tagħmel inti li mhux ħajmut meta tmut int? Però ħanilkom prinċipju tas-saltna. Alla mhux ħajibnilek darek jekk inti ma tgħinx tibni dar ħadd ieħor. What you will help others to achieve, God will help you to achieve. Dak għal-ġit tiegħek ta' għalikom River of Love mhux għal-ġit tiegħi. Meta jiena dejt taħt ministeru u għalla għalli rridek hemm, ma għadx infittex mulej meta ħadibatni, meta ħajordnawni, meta ħanmur. Le, jiena kont irressenjat kont li jiena ħanibqa' hemm omri. Ma kelli l-ebda ġra li ħammur, kont kontent irressenjat hemm kont jien. Kemm? 6 snin, 7 snin, u għadni parti minn dak il-ministeru. Għalija kienet 6 snin, jista' lik tista' tkun 60. Jista' tkun 3. Mhux kulħadd l-istess. Imma l-preparazzjoni tittamilla. U iktar ma' testijiet tal-prova tad-dijom malajr, iktar ma jkollokx għalfejn toqgħod tirrepeti t-testijiet. Ġenesi kapitlu 41, nisimgħu għadi. Morru Ġenesi 41. Vers 38. U l-Farun għal il-qaddeja tiegħu nistgħu nsibu bniedem ieħor bħal dan li għandu l-ispirtu tal-levieħ. U kompla jgħid lil Giuseppi wara li Alla urih dak kollu ma hawnx bniedem ta' den daqshekk. Issa l-Farun għal il-Giuseppi. Int tkun fuq id-dar tiegħi u fuq il-poplu tiegħi kollu. Fit-tron biss inti tkun jien inkun akbar minnek u l-Farun is-sokta jgħid lil Giuseppi ara jiena se nqedek fuq l-art kollha tal-Eġittu u l-Farun ala is-siġġiel min idu u qiegħdu fid Giuseppi u libsu l-biss ta' għażel fin u qiegħdu madwar on u kollana tad-deb u rikbu fuq it-tieni karru li kellu u bdew jgħidu quddiem abrek
U hekk qiegħed fuq l-art kollha tal-Eġittu. U l-Farun qallu Ġuseppin il-Farun, imma mingħajrek ħadd ma jerfa' idu jew riġlu fl-art kollha tal-Eġittu. U l-Farun semma l-Ġuseppi Safenat Panija. U żewġu l-Assenat bint Putifera Assis ta' On. U Ġuseppi ħareġ idur l-art tal-Eġittu. Iseħħ il-ħolma. Ismaw ġeja l-ħolma ta' Ġuseppi ara kemm damet snin biex isseħħ. Ara kemm għaddew testijiet. Ara min jaf min kien jgħidlu għal xejn inti dik li kell dik kont qed timmaġina Ġuseppi. Ġuseppi kellu 30 sena meta der quddiem il-Farun sultan tal-Eġittu. Kemm 30 sena. Qed taraw it-testijiet li għadda minnhom? U ħraġ minn qudiem il-Farun u mar idur l-art kollha tal-Eġittu. U matul is-7 snin tax-xaba li laħqu l-art tal-Eġittu l-art tagħmel frod bil-kotra u ġabar Ġuseppi li kell kollu tas-7 snin tax-xaba li ġew fuq l-Eġittu u l-ħażen dak li kell fl-bliet. Jiġifieri f'kull belt il-frott tar-raba ta' madwara. U Ġuseppi ġabar qamħ daqs ir-ramel tal-baħar b'kotra kbira li ejja jkejlu għax kien bla qis. So pratikament il-Farun qabbat il-Ġuseppi, ismawni moħħkom hawn. Ismaw il-prinċipji, daw prinċipji ta' saltna. Alla ta' pożizzjoni l-Ġuseppi, moħħkom hawn. This is powerful. May you get it by the Holy Spirit. Biex jitma lill-poplu. Lil min titma isegwik. Whom you feed, you will lead. Importanti għati glorja l-Alla. Il-program ta' ħabbejtek bil-grazzja tal-Alla, għax Alla ridu, mux għax Gordon ridu. Ilu 12 sena, jitħallas. U għawiħat mill-iktar programmi segwiti ġo pajizna. Glorja l-Ġesu. Feed them and you will lead them. Kem nitallem il-program? Glorja lil-Mulej. Glorja lil-Ġesu. Kemm hawn il-maġġoranza tagħkom sibtu l-Kristu permezz tal-ikel li sibtu fuq il-programm. Ġuseppi kellu l-erf tal-Alla u d-den li jinterpreta l-istaġuni. U Alla irid jgħallem lili u lilek kif aħna nużaw iċfievet li għanna f'dal istaġun biex ma nimmissjawx l-istaġun li miss. Ħanejt kelma profetika. F'Malta għaddejjin minn żmien tal-baqar il-ħoxnin. Imma dak iż-żmien ukoll jgħaddi. Imma jiena u inti xorta nistgħu nibqgħu nieklu b'abbundanza mill-kelma, mill-mejda tal-Mulej. Ma jfissirx li għax tiġi l-iskarzezza fuq l-Eġittu Goshen m'hemmx ikel. Goshen xorta jkun hemm l-ikel. Il-poplu tal-Alla xorta jkollu l-ikel. Il-poplu tal-Alla xorta jibqa' għaddej għax il-staġuni ma jaffettwawx għax ippreparaw sew fil-Mulej. U semaw il-kelma tal-profeti u l-qaddejja tiegħu. Amen. Thank you, Jesus. Grazie, Gesù. Illum, Ġuseppi jgħidilna dal-klim mill-istorja. Faddal u investi. Faddal u investi. Mux bis flus. Xit faddal, pastor? Ismaw xjajt fi ktib ta' Efesin 5. Isu sewwa kif iġibu ruħkom. Mux bħal nis ta' den. Iżda bħal nis orrif. Kulħadd jgħid orrif. Li jozzu l-istaġuni. Jozzu żmien. Jiġifieri joqogħdu attenti li f'dak iż-żmien jozzu sew, jarblu sew, ħalli jinvestu sew f'dak iż-żmien. Għaliex ħżina huma l-jiem. Għalhekk tkunux bla għaqal, bla erf, imma fitxu biex kunu tafu xejrit il-Mulej. Fil-Proverbi 4:18
Imma triq it-tajbin bħal daw l-żerniq li jżid jitqawwa ma sal-milja tal-jum. Triq il-ħżina bħal dalma kbira. Lanqas biss jilmħu dak li ġelhom jaqgħu. Proverbi 4 bil-Ingliż vers 18 tgħidek, the path of the righteous, the just, is like the shining sun. Għalija u għalik ħajja tagħna dejjem qed tiddawwal jekk aħna narfu l-erf talla u l-istaġuni li l-mulej poġġina fihom. Hemm nies li nnexxilhom jaqbdu l-erf talla, jirċievu l-erf talla, jkollhom ir-revelazzjoni tal-istaġun li qiegħed fihom. Tħalli l-ħadd isimgħuni. Tħalli l-ħadd jaqilek mill-istaġun li inti fih qiegħed, speċjalment istaġun ta' preparazzjoni. Għaliex inkella jħandikappak. Mhux qed jagħmellek favur, mhux qed jgħinek. Toqgħodx tisma' minn dawk min għandhomx l-erf talla, ma jafux jitfisser tonor għal-Alla. Father, you are anointed. Ħanidkom aħwa. Li kieku jien ma bdejx il-mulej u ma bdejx minn nies li Alla poġġa fuqi, kieku jien għall-Bible College għadma mort. Tidnejdilek għaliex? Għax nies well-meaning li kienu jgħirawni minn liżelu. Il-Bibja konna naqrawni kolla u kienu jgħidu li ment għandek bżonn il-Bible College. Imna Alla mort. Għax kieku ma nemminx li da kollu l-lum il-grazzja tal-Alla tagħna biex naraw bajnejna, kieku ma konniex narawha. U żgur, mela, xtaqt li nemmur l-Afrika u ċ-Ċina u l-Indja u murru nagħmel crusades kbar. U mmur għalli, poġġi bil-qiegħda. U poġġi taħt il-qaddej tiegħi. U isma' u irċievi. Mbagħad meta ġie l-istaġun, il-mulej tagħni il-grazzja, bda nibni. Ma mhux qabel preparazzjoni. Anka binja llum, taf kemm titqaddimi biex tagħmel binja? Pjanti, permessi, flus. Li taħseb għax tibni dar għadha f'għadha ħadibda tibnija? Tissib l-art skont iż-żona tagħha. Fin-natural ukoll nagħmlu għamlu l-affarijiet ma fl-ispiritwal. Naqmsuhom u nagħmlu froġa. Amen. X'inhu l-erf li l-mulej irid jagħtina llejla? Minn permess tal-ħajja ta' Giuseppe. Faddal, save ħin. Taħlix ħinek. Taħlix ħinek. Taħlix ħinek mhux jiġifieri għattaħin mal-familja mhux ħin moħli. Għattaħin ma' tfal mhux ħin moħli. Issa jiena inni għandi 50 sena u nirringrazzja l-Alla ta' kull ġurnata tagħhom. Inni fil-mulej kważi 30 sena. Nista' ngħidlek fuq id waħda kemm il-darba tlift service. Xut minnkom fuq id waħda tgħidulek kemm il-darba biss ġejtu. Mbagħad trid il-qawwa talla u rrid ninħeles u rrid ħajja ġdida. Mhux vera, qed tikdeb. Għax min irid ħajja ġdida ma jagħmilx l-għażliet li qed tagħmel int meta taf x'inti tagħmel. Jiena ma niġix is-service biex impasser da. Meta jiena kont taħt Ministeru ta' bnidem talla, ma kontx nimmissja service. U min jaf kemm mort u kien ngħid mhux diġà mort dalodu, jew min xejn m'għandix optit bħalissa. Le. Commitment. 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 Żwieġ huwa commitment. Jekk ma tafx tfisser il-kelma commitment, ara ma tħares lejn mara jew raġel biex iżżewġu jew iżżewġha. Halleluja. Mela, faddal għatta ħin. Bil-Ingliż ngħidu save, time. Taħlix ħinek. Faddal mela anka flus, investi. Jekk għandek biex investi mela. Użgur, ma tippretendix li wara xarej ħasir miljonarju. Jalla kollha ssiru miljonari. Kieku jien Alla, kieku nippreferi li kollha kemm inkom isiru miljonari, ħlief dawk li ma tagħtux id-deċ ma l-offerta. Għax inkun hemm kontra l-prinċipju tiegħi.
Imma dawk kollha li huma kollha fidili fil-didex mal-offerta u fil-finanzi kollha ridkom isiru multimiljonari. Le nagħtihom in-nies tad-demonju l-flus. Mhux nippreferi kieku jiena bħal Alla il-flus ikunu fidej in-nies Alla ħalli nagħmlu differenza bija. Amen. U hekk Alla jaħsebha. Amen. Halleluja. Fil-ktib ta' Efesin tgħidlek ifdil ħin. U l-lejla xut minnkom tgħidlihom pastor, jien immissjajt l-ewwel staġun. Immissjajt it-tieni staġun. Issa wasal fit-tielet staġun jew fir-raba' staġun u ma nafx ħanaqbad nagħmel għandi xi raġun. L-lejla ħanitolbu għall-ħniena. Tolbu l-mulej biex jifdilek żmienek. Jifdilek ħilek li ħlejt. U biex il-ħin li baqalek fuq din l-art ma taħlix minut oħra minna. Amen, aħwa. Halleluja. Fil-ħajja, mux il-karozzi li ktar għalijin, mux id-djar, mux l-art, il-ħin. Time is the most expensive commodity. Time. Il-ħin is. Amen, aħwa. ħantikom tliet xwivet mal-art, tgħidlek hemm ħaddhom tgħid. Illum ħandhom daqsxejn iktar mis-solt, għandkom raġun. Ismgħu, dawk tliet xwivet, ismgħu sew. Number 1. Għandek l-istaġun tal-opportunità. Huwa żmien mhux biex tibni biss, imma tibni wkoll bl-Ingliż jgħidula capacity. Tiftakru fit-tieni Slatin kapitlu 4, meta kien hemm il-profeta ġie għand waħda mara qalmra li r-raġel tagħha kien wieħed mill-profeti. U dik kienet waqgħet kellha d-dejn, ir-raġel tagħha ħalli d-dejn u l-profeta qalla mur ġib il-buqari u ħanimluhom. Meta hi waqfet tipprovdi fejn jiġib iż-żejt, waqaf iż-żejt. Mela l-problema hija mhijiex kemm Alla ħajtik żejt. Il-problema hija kemm ħadd tipprovdi capacity, spazju biex Alla jaħdem fik. Darba l-mulej li għalek, għalli jibni jina nistreċjak biex nista nifittja fik. Alla jrid jistreċjak. Kem trid żejt Alla f'ħajtek? Jiddependi kemm għandek ġuħ. Amen? Ftakar il-staġuni jinbidlu. It-tieni ċavetta. Mela number 1. Ibni l-ispazju. Ħantikom eżempju ieħor. Irrid nixtieq ikolli pereżempju ħanut tal-fjuri u tal-pjanti. Qed tagħmel xi ħaġa bħalissa bil-fjuri u bil-pjanti? Jew mal-ewwel trid ħanut. Irrid restorant tal-kafè u tal-ħelu. Qed tagħmel xi ħaġa xi ħelu, kafè u affarijiet bħal dawn qed taħdem minn issa. Jew l-ewwel tibni hemm staġuni. Nixtieq ikolli knisja, jkun pastor ġa knisja. Qed tipprepara ruħek għax once li tkun hemm, jekk ma tkunx ippreparajt sewwaw, hemmhekk ħajġarraf. All hell will break loose against you. Amen? Mela number 1. Għamel spazju, kulħadd jgħid għamel spazju. Number 2, ibni relazzjonijiet ta' kwalità. Mhux ismawni, jiena pereżempju għandi ħafna nies f'ħajti. Ma ftit għandi relazzjonijiet ta' kwalità. Inti jista' jkollok ħafna nies. Jekk il-Prim Ministru, il-President, jew xi Ministeru Parlamentari, tista' tkun xi tabib, tista' tkun xi professjonist, tista' tkun pastor, tkun ħafna nies, jiena naf eluf ta' nies. Imma kemm hawn minnhom ta' kwalità? Jew mhux għax huma mhux ta' kwalità, li r-relazzjoni tagħna hija relazzjoni ta' kwalità. Kemm hemm minn dawk ir-relazzjonijiet f'ħajtek li daw il-persuni inti tista' tirrilajja fuqhom? Kemm hemm minnhom? Il-valur għaraf l-importanza li jkollok relazzjonijiet li huma ta' kwalità. Għandek inti ħbieb fil-ħajja tiegħek li taf li jekk ċempillhom f'nofs tal-lejl għax għandek bżonn ħajkunu hemm għalik. Int hekk għal xi ħadd.
Hemm xi ħadd li he or she or they speak into your life. Jekk inti għandek nies iċawċpulek biss u jgħidulek affarijiet sbieħ u minn qatt ma jiċċallenġjawk, ma jħobbukx, mhumiex relazzjoni ta' kwalità. Inti għandek bżonn ta' nies li jgħidulek isma', relax a little bit. Isma' brother, hawnhekk qed tiżbalja. Isma', hawnhekk ikun għamel naqar ħajjar. Hemm bżonn tkun pastor, tista' tkun qed tkun xi ħaġa ta' business, tista' tkun xi ħaġa ta' familja bejn raġel u mara. Jiena għadni qed nikber fir-relazzjoni tiegħi mal-mara. Mela meta nara żwieġ tajjeb, speċjalment ikunu nies talla, all right? Nieħu parir ta' raġel kif imur ma' martu. Nieħu parir. Jekk mhux jekk kien qed nikber fis-saħħa rid ikolli ġismi in good shape. Mela ħa nieħu parir minn ovvjament xi ħadd li huwa bisu jkollu donuts. Xi ħadd li jaf x'inhu jgħid. Nista' nirrispetta dak li qed jgħid. Tifhmu? Infatti ġerament jien inkun dak li qed nieħu donuts. Għalkemm il-mulej għallimni ħafna biex nikkontrolla. Amen? Għax jista' jkun forsi ma tkunx kbir minn barra, imma ma jfissirx tkun ħelti minn ġewwa. Amen? Għax mhux ovvjament kull minnu qawwi għax qed jieħu donuts sam sigin. Għax hemm min ovvjament ikollhom challenges oħra. Amen? Anyway, itlob il-Alla isimgħuni aħwa. Illum xut minnkom intom qed tirriskjaw timmissjaw l-Alla, ħa ngħidulkom xi ħaġa, isma' sew, kulħadd jgħid li qed nisma'. Ejt dak ta' dak, qed tisma'ni? Inti qed tirrikonoxxi n-nies tal-Alla li Alla batlek f'ħajtek? Do you recognize the men and the women of God that God sent you to your life? Because if you don't, you're going to miss God. Ħantikom eżempju. Meta jkollna ministri minn barra, aħna ministeri, bħal Tom Brown, Stephen Evans, perfetti ħadd, all right? Imma l-menu għatta ħin isma' hu opportunità mur wassalhom inti l-hotel. Mina wassalhom, imma meta inti tisma' l-istejjer, tibda tgħid, pereżempju bħal John Bevere, kien jieħu pjaċir wassal il-ministeri tal-hotel jew il-knisja li kienu jiġu l-knisja tal-passer tiegħu. Li kien jieħu pjaċir jisma' ħajjirċievi l-erf. Halleluja! Kemm hawn minnkom tagħmlu lilkom infuskom available għal dan ix-xogħol. Ma jirrekidix ħafna affarijiet, anzi ħadd irċievi ħafna int. Meta in-nies li Alla batlek f'ħajtek, issa mhux ħanejlek minn huma jiena, inti rikonoxxihom. Do you know who is the man that God has sent you? Let me give you a powerful principle. Ħandikom prinċip powerful ieħor wieħed mill-diġà meta ġajdkom. Meta Alla jrid ibirkek u jrid jollik, Alla jbatlek bniedem. Meta x-xitan irid ikissrek, ix-xitan jibatlek bniedem. Immarka ħajtek, inti minn intu fejn in. Jekk f'meta rċivejt barka, ma kienx permezz ta' wieħed mill-messaġġiera tal-Alla, u meta ħajtek marret diżastru, jekk kienx għax Alla, għax id-demonju batlek aġent u żvijak. Tirrikonoxxi ir-raġel tal-Alla, il-mara tal-Alla li Alla batlek f'ħajtek, għax il-barka li jint għandek bżonn ġejja minnu. Tiġi minn Alla, imma hemm il-postman u hemm il-postwoman. Tirrikonoxxihom dawk inti? Bro, yo, man! Very sweet. Imma tinħares lek bħala balalu. U ħadd irċievi ta' balalu. Li għadek ma raf xejn. M'intix taraf il-misteri tal-istaġuni. Gordon. Yes, that's my name. But you're going to receive only from Gordon. Hey, Tom. Hey, Tom, I like you, Tom. Tom. He's the man of God. Mela, Tom. Mela naraw Tom and Jerry. Il-mulejtikom il-grazzja tarfu. Jesus. X'tib ta' destin tixtieq fil-ħajja tiegħek?
tixtieq li inti meta inti taf li ħadd titlaq minn din il-ħajja tħares lura tgħid illum jien nista' nistrieħ. Għandi sodisfazzjon. Bħal Pawlu jiena ġrejt it-tiġrija, żammejt il-fidi u issa hemm qudiemi lest il-premju li Kristu lest għalija. U nħares lura għax naf li għandi hemm Timotju, hemm Onesiferu, hemm Mark li x-xogħol li għamiltina qed jirdupjaw huma u qed jagħmlu iktar aħjar minni. Dik hija legacy? That's legacy. That's wisdom. That is called recognizing the seasons. Amen, aħwa għajan umu blufa. Halleluja. Ftakkar eżis aħwa. Tkellem l-Ispiritu Santu jitkellimna l-lejla aħwa. Għal dawk jixtiequ jerġgħu jirsimgħuha, nistgħidilkom li ovvjament inħeġġitkom ejjew għada fil-għodu, ejjew ġisimgħuha. Għad jiġi ġurnata li fejn inti llum ma tista' terġa' qatt tkun. Mela make the best out of this season, għamel l-aħjar li tista' f'dan l-istaġun. Jekk inti Alla se jaħlek biex kun leader, ftakar li leader tajjeb huwa mhux xi ħadd li jola fuq ħadd ieħor, imma xi ħadd li jola ma' ħadd ieħor. Leader tajjeb tarah jolli oħrajn miegħu. Mhux xi ħadd li jitulizza lil ħadd ieħor bħala sellum, ħalli nara fejn nista' nirkeb. Ejna mal-ħbib mal-pastor ħalli nilħaq xi nixtieq nien. Qabli ħadd ma jivverbalizzata di, imma hawn min jaħsibha. Mhux qed ngħidlek passer biss jista' jkun il-boss tax-xogħol. Għaliex ma taqdeħx il-boss tax-xogħol għax inti ben Alla u msejħ biex taqdi. Ara ħa nagħmillu kafe ħalli meta jkun hemm promotion jaħseb fija. Issa qabli għalhekk il-Bibja tgħidlek ħalli l-opri tajba tiegħek imorru quddiemek. Għax xi darba il-farun ħajiftakar li inti għamilt opra tajba u Alla ħajġibilu quddiem għajnejh. Hemm wieħed jismu Giuseppe dak għandu don. Dak edha waqt li kienet hemmhekk ma ċejdi l-data għall-promotion. Ħaddum biex joħorġu għall-promotion. Dak li bniedem jakkwista f'10 snin, Alla jista' jagħmlu lek takkwistah f'ġimgħa. Jekk qalbek kun sew. Jekk kien kont wasal fl-istaġun ta' ħajtek għax ħadd sew ħsib sew l-istaġunijiet kollha ta' qabel. Amen. Kun ambaxxatur ta' Kristu kull fejn int u kull fejn tkun. U Alla iġibek fil-memorja, fil-immaġinazzjoni, fil-ħsieb ta' ħadd ieħor biex jippromotjak, biex jitellek. Hallelujah. Thank you, Jesus. U l-aħħar ċavetta jadi. Mela waħda wessa. Expand your boundaries. Poġġi post fejn inti ħadd irċievi. Żomm qalbek dejjem bil-ġuħ. Waħda mit-talba tiegħi taf x'inhi aħwa. Ħanilkom xi ħaġa, xi waltanti li jgħiduli, jew pjaċir ta' meta jgħiduli, jekk jgħiduli pastor, nammirak kif lek dak is-snin kollha u dejjem bqajt on fire. Tidnejlek għaliex għax kważi kuljum jiena I fend that fire. U l-kuljum il-mulej taf x'ngħidlu mulej żommni bil-ġuħ għalik. Għax faċli nitilfu dak il-ġuħ. Mulej għatin il-grazzja ma nitbiet qatt minnek. Mulej tin il-grazzja li nibqa' niġġenna għalik, ħanibqa' frisk, ħanibqa' relevanti. Kwalinkwa staġun inkun fih, nibqa' relevanti u jibqa' jkolli kelma friska għal dak il-poplu. Mhux kelma li tallimta għax raj ktieb 10 snin ilu. Jew għax irid naqra l-kodba. Aw preachers laqqas jafu x'jiedu jaqbdu jippritkaw. Ma nafx ħanibqa' ma tafx jippриtka. Inti ftaħt il-Bibja dal-aħħar. Għattajt hi mal-mulej, għax Alla mux mutu. L-axħar ċavetta jadi, investi fil-ħajjiet. Investi. Fejn qed investi ħajtek? Investi li tibni l-poplu tal-Alla. Investi li tibni l-xaħat li huwa fil-bżonn. Ismawni ħanejda, ħatkun daqra rafda li ħanejt issa. Mux tinvesti ħajtek fis-suckers.
Investi ħajtek f'nies li għandhom il-ġuħ, għandhom il-bżonn u li jixtiequ jikbru. Intom lawċin, intom tarfu lill-Alla li minn batilkom biex jieħu ħsiebkom. Qed tarfu għalejt il-mulej u qed taħduha qed tobsqu d-don tal-Alla. Fil-ewwel Samuel 22 tgħidlek li l-ewwel vers 2 tgħidlek David qam u telaq minn hemm u ħarab lejn l-art ta' Adullam u sema' ħutu d-dar kollha ta' missieru niżlu ħdejh hemmhekk. U naqgħad miegħu kull min kien makuż, kull min kellu d-dejn, kull min kien imdejjaq u hu sar il-kap tagħhom. David ta' min sar kap? Mhux tal-iktar midluka, mhux tal-iktar anointed, mhux tal-iktar talenti, mhux tal-iktar nies li kellhom flus, tal-iktar nies oppressati u l-agħar nies. Ma mbagħad taf xtejlek il-Bibja. Però mbagħad tgħidlek fit-tieni Samuel 23 tgħidlek u dawn in-nies David ittrasformhom f'nies kbar tal-Alla, in mighty men of God. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Ħani qafem. Għax baqa li xi oħra notes. Iċċevejt, ġi ħaġa lejla. Kemm hawn minnkom tgħidli pastorin għandi bżonn nifdi iż-żmien tiegħi għax hemm ħafna minn żmieni ħlejtu. Forsi inti tgħidli pastorina biss l-istaġuni u qed indur mal-istess muntanja għax ma rafx il-vuċi tal-mulej u qed indur mal-istess muntanja over and over again. Ejja nitolbu aħwa. Għalhekk aħna għal dawk kollha li intom tħossukom forsi li mmissjajt l-istaġun ta' ħajtek. Biss l-istaġun ta' ħajtek. Aġġilt fattarta f'xi area fil-ħajja tiegħek. Ħallihom jisimgħu issa bil-fedeltà tiegħek u l-integrità tiegħek. Itgħallem onora lil dawk li marru qablek. Tħallix qalbek tiġi korrotta. Tgħirx għal dawk li tarahom ikollhom suċċess. Ifraħ magħhom. Thank you Lord. Fil-ktieb ta' Ġewwel 2 jgħidlek li Alla jirrestawra ż-żmien, l-istaġuni, is-snin li l-ġradijiet kielu. Millum il-qoddim isimgħuni xi minnkom għandkom bżonn jekk il-lejla tapplikaw daw il-prinċipji, ħajtek ħatiġi kompletament trasformata. U hekk Alla jrid. Kun intenzjonat. Listen, people don't succeed because they wish to. People succeed because they intend to. N-nies ma jkollhom suċċess għax kombinazzjoni il-nexxilhom. In-nies li jirnexxilhom għax mill-bidu qalu jien ħanirnexxi. U jekk għandek il-Kristu, int l-iktar poplu li għandek tirnexxi. Mela l-lejla hawn minnkom ħajkollok tagħmel deċiżjoni bil-bidliet drastiċi. Bidliet drastiċi. Amen? Ma tistax tbiddel il-bieraħ għadda. Imma tista' tagħmel xi ħaġa, titgħallem il-bieraħ. Ħalli ma jkunx għadda l xejn, itgħallem u ħalla lezzjoni warajha. Issa jekk inti ħanilkom aħwa, jekk jiena naqa' dak għax normali, kulħadd jaqa'. Imma jekk jiena kuljum naqa', dak għax jiena m'iniex qiegħed sew. Li bniedem jaqa', kulħadd jaqa', kulħadd jiżbalja. Imma li inti taqa' u terġa' taqa', int m'għandekx l-erf tal-Alla u qed timmissja l-istaġun ta' ħajtek. Amen aħwa? Halleluja. Ma jfissirx li għax kellek suċċess fi staġun wieħed, bil-fors ħajkollok suċċess fi staġun ieħor. Ibqa' relevanti. Ibqa' relevanti bħal ma int illum, ibqa' relevanti fl-istaġun l-ġdid li għandek.
applika daw l-4 ċwivet li lejla semmejtilkom u ħajkolkom minkom waħda mill-affarijiet li ħajkolkom tagħmlu, pereżempju, ħajkolkom tmorru d-dar u fil-kwiet tisimgħu u tikdbu. Ħaterġa' tisma' fejn nista' napplika di f'ħajti, fejn nista' napplika f'din ħajti. Ħalli intom ma taħlux ħajjitkom. Amen aħwa. Għal dawk li intom tgħidli passi jiena għandi bżonn nitlob il-mulej itini ħnina u grazzja biex issa dak li ovvjament li ma għamiltux. Imma issa f'dan l-istaġun ma naħliħx. Kulħadd jitlob warajja issa stess. L-aħħar ftit sekondi. Jekk inti ma tażilx il-Ġesu Kristu, mhux staġun wieħed ma timmissjax, kollha. Jekk ma tażilx il-Ġesu Kristu kollox ħad immissja, inkluż il-ġenna. Għaw xi ħadd illejla jixtieq jagħti ħajtu il-Ġesu Kristu bis-serjetà u jdejk. Għaw xi ħadd. U jdejk jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu minn qalbek bis-serjetà, qegħdi talba warajja minn qalbek issa stess. Inti li qed fuq YouTube, Facebook, qegħdi talba warajja illu missi qadis. Ma rridx nintilef mulej, għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ejja f'ħajti Ġesu, aħfilli d-nubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Jiena nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa l-mulej, li bentala l-ħaj, li miet u reġa' xoxta ma' 3 jum. Ġesu kun is-sit tiegħi, kun il-mulej tiegħi. U bil-qawwa tiegħek għejni biex jiena naraf l-istaġunijiet ta' ħajti. Allimni naraf iż-żminijiet. Mulej biex jien ma naħlix ħajti u nwettaq il-pjan tiegħek f'ħajti. Dan nitlob minn qalbi fi Ġesu Kristu. Amen. Issa inti li qed tara dan, jekk vera ma tixtieq taħli ħajtek, ma tistax tibqa' għal rasek. Ma jeżistix kristjaneżmu ġenwin għal rasek. Imkien fl-ebda sfera u fl-ebda żmien tal-istorja tkun parti minn Knisja Xirka Fellowship. Sejħilha li trid xirka familja. Issa jekk inti m'għandikx dik ix-xirka u ma tax fejn taqbad tmur, u nuk li taqgħod tistenna ħadd aqbad u bdejjem ir-River of Love. U ħafna minnkom li lkom ma tiġu River of Love, int qed tkun disobbedjenti u ħad immissja l-pjan ta' Alla f'ħajtek. Obdi l-Alla f'affarijiet bażiċi, jekk trid l-Alla jaf dak f'affarijiet kbar. Il-pija, narawkom għadha fil-10 ta' filgħodu hawnhekk, isma' dal-messaġġ erġa', ixxerjaw ma' xi ħadd, naf li dom tiktar mis-soltu llum, imma kien wieħed mill-iktar messaġġi li għalija nista' ngħidlek wieħed mill-iktar importanti f'ħajti. Il-paċi